Statistika tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika turi li sal-aħħar ta' Diċembru li għadda il-persuni fuq il-kodba tal-qatt naqsu b'7% meta mqabbel mal-istess xahar is-sena li għaddiet. Dan ifisser li sal-aħħar ta' Diċembru in-nies fuq il-kodba tal-qatt kien anqas minn 1700 ruħ. Iċ-ċifri tal-NSO juru li f'Diċembru li għadda il-persuni qiegħda naqsu b'123 minn fuq l-ewwel u t-tieni parti tar-reġistru tal-qatt fuq Diċembru tal-2018. Il-qatt naqas fil-kategorija kollha għajra għal dawk li għandhom 24 sena jew anqas. L-NSO żied jgħid li l-akbar tnaqqis kien irreġistrat fost il-persuni li kienu ilhom aktar minn sena ifittxu li jidħlu fid-dinja tax-xogħol. Il-qatt naqqas ukoll fost dawk li kienu ilhom jirreġistraw għax-xogħol għal aktar minn 21 ġimgħa u dawk li kienu ilhom aktar minn sena ifittxu impjieg. Iċ-ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru li sal-aħħar ta' Diċembru li għadda kien hemm 226 persuni b'diżabilità ifittxu impjieg, persuna waħda aktar minn meta mqabbel ma' Diċembru tal-2018. L-aktar impjiegi mfittxija minn dawk fuq il-kodba tal-qatt kienu għall-impjiegi klerikali u support workers bi kważi 20 u 40% rispettivament. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.